Jidher li l-maġġoranza tal-Maltin qed jobdu l-pariri li qed jingħataw mill-awtoritajiet tas-saħħa sabiex jibqgħu fid-djarhom u dan jista' jiġdu n-numru baxx ta' każi pożittivi f'pajjiżna. Fil-fatt matul il-jum wieħed seta' jinnota nuqqas ta' karozzi fit-toroq, kif ukoll nuqqas ta' nies f'postijiet pubbliċi. Qed jiġi osservat ukoll il-parir tas Supretendent tas-Saħħa Pubblika biex wieħed iżomm id-distanza soċjali u ma jkunx fi preżenza ta' aktar minn 4 nies. Hekk kif matul il-jum tal-Ħadd kien iċċelebrat jum l-Omm, numru ta' persuni żaru diversi ċimiterji madwar Malta u Għawdex sabiex isellmu l-memorja ta' dawk l-ommijiet li m'għadhomx magħna. Intant l-appelli mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qed ikomplu ta' kuljum sabiex kemm jista' jkun wieħed jevita li joħroġ jekk mhux biss għal bżonn. Komplet ukoll is-sorveljanza mill-Pulizija mit-taqsima ta' traffiku dwar abbuż ta' sewqan eċċessiv u ksur ta' regolamenti oħra ta' traffiku, hekk kif qed ikun hemm ammont inqas mis-soltu ta' karozzi fit-toroq. Waqt il-kontrolli li saru l-Pulizija waqfet vettura li nqabdet tinstaq veloċità ta' 193 km fis-siegħa. Din il-vettura kienet qiegħda tinstaq fi triq il-kosta fl-akwati ta' Baħar iċ-Ċaq fejn hemmhekk il-veloċità massima hija dik ta' 70 km fis-siegħa. Dan is-sewwieq kien fost 74 sewwieqa li matul in-nofsinhar tal-Ħadd inqabdu jsuqu b'veloċità aktar milli tippermetti l-liġi b'diversi toroq arterjali. Ġie arrestat ukoll sewwieq li nqabad fil-pussess ta' sustanza suspettata droga dan wara li l-Pulizija tal-Arajju u tal-SIU innutaw vettura tat-tip Toyota tinstaq b'manjera traskurata u perikoluża. Il-Pulizija waqfu l-karozza li kienet qed tinstaq minn ġuvni ta' 24 sena residenti ħaż-Żebbuġ fl-akwati ta' Baħar iċ-Ċaq. Miegħu passiġġier kien hemm tfajla ta' 23 sena residenti il-Mossa.